huwa dover ta' mħabba li aħna nsellmu il-memorja Aziza ta' Monsiur Paul Cremona fil-jum li smajna bl-aħbar tal-mewt tiegħu. Monsiur Cremona miet propju ftit qabel bdiet il-festa solenni ta' San Giuseppe, konna diġà bdejna bl-ewwel għasar ta' din il-festa. U l-liturġija ta' San Giuseppe tfakkarna fil-qaddej fidil u għaqli li l-mulej ta' missjoni fdalu il-messaġġ ta' salvezza, ta' ħelsien, ta' salvazzjoni. Hekk għamel ukoll il-mulej fil-ħajja ta' Patri Pawl li mbagħad sar l-Arċisqof tagħna. Kien iħobb jippreżenta ruħu bħala reliġjuż Dumnikan. Din il-vokazzjoni tiegħu kienet u baqgħet għażiża. Fih rajna eżempju sabiħ tar-rajji tajjeb, bniedem ġwejjed, għaref u umli li ħabb il-poplu tagħna, ta' ħajtu għall-poplu tagħna. Kellu wkoll umiltà jaċċetta il-mart, jilqa' is-sitwazzjonijiet diffiċli li għadda minnhom, u l-eżempju tiegħu fakkarna fil-kelma ta' tama li hemm fis-Salm 23. Imqar jekk ngħaddi f'wied mudlam, inti il-ħatar u l-għaslux tiegħi, il-mulej u d-dawl tiegħi, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Waqt li nitolbu għar-ruħ għażiża ta' l-Arċisqof Pawlu Cremona, inwedu wkoll li l-eżempju sabiħ li tagħna ma ninsew qatt bi gratitudni kbira tad-don kbir li tagħna l-mulej fih. Il-mulej jagħtih il-mistriet ta' dejjem.